Il-President George Vella se jkun qed jorganizza ir-raba' edizzjoni tal-August Moonball, avveniment li ġie imniedi waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-Palazz Verdala miċ-Chairman tal-Kumitat Organizzattiv tal-Ballu Daniel De Petri Testaferrata, illi fisser din l-attività bħala tradizzjoni li ilha ssir għal tul ta' snin u li nżammet anke matul is-sentej tal-pandemija. U qal li l-ballu jaqadna f'sens ta' kultura ma' divertiment u filantropija. Il-President ta' Malta George Vella ringrazzja lil Markezin De Petri Testaferrata u l-qpija tal-membri tal-Kumitat Organizzattiv flimkien mal-sponsors li minn sena għall-oħra jagħtu l-appoġġ tagħhom. Fil-waqt li awgura li l-ballu jkun ta' suċċess wara sentejn li matulhom sar skont ir-restrizzjonijiet u regolamenti marbuta mal-pandemija tal-COVID-19, esprima x-xewqa li fuq kollox ikun hemm attendenza sodisfaċenti li permezz tagħha tingħata għajnuna lil dawk kollha fil-bżonn permezz tal-Malta Community Chest Fund Foundation. Is-serata tal-August Moonball se ssir fis-6 ta' Awwissu.